Summit tal-Partit Popolari Ewropew illum iddiskuta u ħejja għas-Summit tal-Kunsill Ewropew illi beda aktar tard illum u ser ikompli għada filgħodu. Tkellimna wkoll u sellimna lil Wilfried Martins illi għal bosta snin kien President tal-Partit Popolari Ewropew u fil-fatt ġini f'dawn l-aħħar jiem u issa rridu neleġġu President ġdid għall-Partit Popolari Ewropew. Dejna nitkellmu wkoll dwar it-ħejjija għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew għas-sena d-dieħla u anki dwar kandidat possibbli tal-Partit Popolari Ewropew għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea. Tkellimna dwar is-summit tal-lum l-aktar fuq l-aspett ekonomiku, l-Unjoni Bankarja u anki suġġett tal-immigrazzjoni. Bħala kap tal-Partit Nazzjonalista ovvjament u bħala Malti l-aktar li nistenna huwa dak li l-aktar jolqot lil Malta, jiġifieri dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Aħna nafu li l-Prim Ministru għamilha ċara intrabat illi mhux ser jitlaq minn Brussell qabel ma jkollu soluzzjonijiet konkreti fuq l-immigrazzjoni. Jiena nittama illi akkwista soluzzjonijiet konkreti, imma nittama wkoll illi isem pajjiżna ma jnaqsux, ma jagħmilux ħsara għaliex inkella nispiċċaw flok soluzzjonijiet aktar noħolqu problemi.